Il-ġimgħa ġiet ippreżentata petizzjoni iffirmata minn 916 il-persuna lill-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia sabiex tiġi salvata Manuel Island. Dan l-ammont jiżdied ma' 7571 firma miġbura f'petizzjoni online għal total ta' 8487 persuna li ffirmaw. F'Diċembru li għadda il-grupp Inħobbu l-Gżira nida kampanja biex jiġi mwaqqaf l-iżvilupp ta' Manuel Island fejn ipproponew lill-Parlament li Manuel Island tinbidel f'park bis-siġar fejn il-bini storiku ikun imdawwar b'ambjent naturali mhux mittifes. Huma sostnew li jekk l-iżvilupp mill-midi jimxi l-qudiem dan se jkollu impatt negattiv kbir fuq il-lokalità tal-Gżira u żoni ġirien kemm matul kif ukoll wara l-kostruzzjoni. Fi frar li għadda sar appell il-Prim Ministru Joseph Muscat segwit minn petizzjoni online ippreżentat lill Kumitat Parlamentari tal-Petizzjonijiet li kienet iffirmata minn 7571 persuna. L-Awtorità tal-Ippjanar approvat il-Master Plan ta' Manuel Island f'Marzu li għadda, madankollu flimkien għall-ambjent aħjar appellat għal dan l-iżvilupp. Fit-18 ta' Lulju il-Kummissjoni tal-Ippjanar approvat ix-xogħlijiet ta' tħaffir. Mhuwiex ċar għaliex il-Kummissjoni tal-Ippjanar approvat l-iskavar ta' Manuel Island meta l-Master Plan għadu qed jiġi appellat.